L-eżamijiet tal-benchmark ta' din is-sena saru fl-aħħar ta' Mejju u l-bidu ta' Ġunju. Dawn l-eżamijiet saru f'61 skola primarja tal-Istat, 19 skola primarja tal-Knisja u 8 skejjel primarji indipendenti. Għalihom poġġew 3595 student u studenta li spiċċaw l-iskola primarja. Minn dawn 47% kienu subien u 53% kienu bniet. L-assessjar sar fil-Malti, fl-Ingliż u fil-Matematika. Fl-eżami tal-Malti il-marka medjana kienet dik ta' 77%. Dan ifisser li nofs l-istudenti kisbu 77% tal-marka jew iktar. Fl-Ingliż il-marka medjana kienet ta' 70, fil-waqt li fil-Matematika il-marka medjana nazzjonali kienet dik ta' 75. Huwa mod mhux biss kif inkejlu kif imorru tfal, imma kemm qed jirnexxielna nagħmluhom tajjeb aħna. U jiena ċert li bħalma għamilna din is-sena, sena d-dieħla, niltaqgħu mal-ġenituri biex dan l-assessjar, jiġifieri dan il-mod kif inkejlu kif sejrin it-tfal tagħna, niddiskutuh mal-ġenituri, niddiskutuh ukoll mat-tfal. Sabiex jiġi żgurat li l-marka li tingħata tkun waħda ġusta, kull karta tal-benchmark ġiet immarkata minn żewġ eżaminaturi.